60 wheelchair, 80 air mattress u 10 lifters, uħud minnhom speċjalizzati għal bżonnijiet ta' resident partikolari. Dawn biss parti minn nefqa ta' madwar 200,000 euro f'apparat ġdid li nxtara mill-Welfare Fund għal St. Vincenz de Paul biex l-anzjani residenti hemm jingħataw servizz ta' kwalità ogħla. Nefqa li din is-sena qabżet iż-2 miljun euro f'apparat għal St. Vincenz de Paul, djar fil-komunità u Monte Carmeli. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie nnotat kif minn barra dan l-apparat bżonn już biex iwettaq il-missjoni tiegħu il-kumitat imur fejn il-budget ta' residenza ma jwassalx. Jorganizza festini, ħarġiet u attivitajiet u żied il-budget biex f'okkażjonijiet speċjali bħal miliet l-anzjani jingħataw rigali ta' kwalità. Introduċejna wkoll li nagħtuhom fil-Father's Day u fil-Mother's Day. Sa dis-sena bdejna xi ħaġa illi fl-Ewropa ma ssir imkien fuq inizjattiva tal-istess Ministru. Illi kull birthday intuhom rigal sewwa sabiħ. Il-Ministru Michael Farrugia innota kif biex anke djar fil-komunità jkollhom komunikazzjoni aħjar ma' Mater Dei iddaħlet is-sistema iSoft biex it-tobba f'San Vincenz u l-istess djar ikunu jistgħu jaċċessaw informazzjoni u riżultati mediċi ta' residenti. Barra minn hekk is-sena d-dieħla permezz tal-Welfare Fund se ssir sala ġdida u se jiddaħħal X-ray diġitali f'San Vincenz. Sistema li se tneħħi l-iskariġġ lejn Mater Dei biex bekk ir-residenti jittieħdu l-isptar biss jekk ikun il-bżonn. Barra minn hekk innota li se jkun hemm ħidma biex il-flotta ta' vetturi użati mir-residenza tiġi immodernizzata. Dan kollu f'ħidma sħiħa ma' rebranding u l-bżonnijiet ta' residenza biex kull inizjattiva twassal għal titjib tas servizz innifsu u l-kwalità tal-ħajja. Il-baġġett tagħna qegħdin nużaw ħalek biex nagħmlu propjament il-ħajja tal-anzjani aħjar. L-anzjan li jkun mobile u għamod. L-anzjan li mhux mobile mod ieħor, l-anzjan li għandu min jaraħ mod. Imma ta' kulħadd iħossu li s-soċjetà għadha tapprezzah.